Id-denfil huwa annimal tal-baħar li joħloq simpatija, mhux biss mat-tfal, iżda wkoll mal-kbar. U xenit jew mejjed bħalma kien hawn minn ra matul il-jum ta' tnejn iqabduk switt ta' qalb. Id-denfil instab madwar il-kosta ta' Baħar Iċċaq kien twil ftit aktar minn metru li jfisser li ma tantx kellu żmien. X'wassal għal mewt ta' dan id-denfil għadu mistur għaliex f'Malta ma jsir studju dettaljat taħt mikroskopju. Kien hemm xi inċident jista' jkun li xi dgħajsa kienet qed tgħaddi mal-ajr jew inkella kien hemm xi nassa jew xi periklu fil-baħar jew inkella kiel xi ħaġa li mhux suppost kiel. Il-kundizzjoni li fejn stab id-denfil juru li dan kien ilu madwar 3 ġimgħat mejjed. Xhieda ta' dan huwa l-kulur tal-annimal kif ukoll il-ġrieħi kkawżati mill-gdim tal-ħut. Id-denfil instab mejjed huwa tat-tip bottlenose. Razza speċi partikolari li ħafna minna naraw l-iktar ta' spiss hija proprju l-ispeċi li tersaq li żjed lejn l-art. Il-conservation biologist Adriana Vella hija membru fil-BICREF, organizzazzjoni li ilha mwaqfa l dawn l-aħħar 13-il sena li fost l-oħrajn taħdem biex tqajjem kuxjenza dwar il-ħlejjaq tal-baħar f'pajjiżna. Li hemm bżonn mhux biss nitkellmu dwar dawn l-annimali u ngħidu kemm huma sbieħ kemm huma gustużi, imma li jkollna riċerka effettiva li biha bli din l-informazzjoni nistgħu nagħmlu xi ħaġa li jagħmel sens. L-għaqda BICREF tittama li f'pajjiżna jkun hawn conservation areas fejn jiġu protetti dawn l-annimali tant importanti għall-ekosistema ta' pajjiżna.